Konna għedinaw, għed nitkellmu, kont sejr nkellima, lila jien, għax kelli bżon nkellima, u kif għandur id-dawra hekk, nara esplużjoni. Esplużjoni fuqa, kullum kien daħna. Ja kont wasalt sal-kantoniera? Għal-ftit, Kont wasalt jem, għan id-dawra hekk, u nara esplużjoni, jisu terremot. Fuqa u mimli bil-daħna, u bort niġri t-tawwal taħdej il-garax, u nara l-garax miksib il-ġabel bil-korozzi b'kollox. Kien hemm sitt korozzi, u mhux tiegħi tan-nies fiċċiet minnhom. Lila bdejt nistenna ġejja. Għad forsi ħarġet bil-korozza ma rittixxi u nara ġejja bil-korozza. Fjaruto, ma mbagħad kif dam il-ħin ċemp il-telefon telesel, għax tawil wieħed fuq ma wieġbitx għad mela. Bada kważi bada ġej, għad mela hemm qiegħda. Issa mhux morni fil-korozzi, kont miskina morni fija. Għax qisha biċċa minni. Dejjem palla ma ħadi l-garaġġ u nkompli miegħu u tkompli u daqqat niżilli kafè u daqqat niżilli kini. U kieku għalek tiddiskrivija, kif tiddiskrivija? La, mhux biċċa ngħidlek Pep. Għax nisħi. Konna ningwalawa, jisna mhux familja, nara iktar minn ħuti għax kuljum nara. Jekk ikollha l-korozza qoddim il-garaġġ, ċalej titfa' iċ-ċavetta minn fuq il-bejt. Konna ningwalawa, jisna mhux familja, nara iktar minn ħuti għax kuljum nara. Jekk ikollha l-korozza qoddim il-garaġġ, ċalej titfa' iċ-ċavetta minn fuq il-bejt. Jisna, u kuljum kont nara. Jien mhux il-garaġġ bejt nara. Rid nara lejla titawwalli, jew nara ġejja korozza, forsi ma kienx hemm. Għatlek nara, mhux biċċajtak, badna nafasa miegħi. U tfal tagħha ma tistax tajċinu ma tan-nies. Tifla tal-ġen, tifel. Kuljum narhom Pep. Qatt ma ġurnata li ma rajtiex. Jew qed taħsel jew naqbad il-pajp tal-ma naħsel l-korozza jien fil-pajp. Kont sejr inkellem u ssieb imqaddes mort inċempilla, ma kienx hemm. Biex inkellem kelli bżonn inkellimha ma kienx hemm is-sibt. U tnej konnaw. Għal-ħijat lu ħammur sammek, sar ħagħrax liħor. Kif nasar sem nara dik l-esplużjoni. U ma nafx ġara nisissa. Jien nodda betnej, għax jena suppost jgħad maħħa. Għax mort. U jien meta mmur hemm nagħmel xi nofsija nqgħod nilab il-garax waħdej. Għal xi nqol ġen nilab, kulħadd qed jgħidli, għamel wieħed għax intwilit mill-ġdid. Tu kellna xottu għand il-bira għandek u tnejn tax-xahar. Anke da għalli, ringrazzja lejlej tal-5 minuti li kellimtek. Kun sejr għandaw.